Matul din is-sena l-Parlament ivvota 52 darba l-Speaker ta' 14 ruling u saru 14 stqarrija ministerjali. Saru aktar minn 9,000 mistoqsija parlamentari, 6 petizzjonijiet u tqedu mal-kważi 9,000 dokument. Fit-tmiem l-aħħar seduta tal-Parlament għas-sena 2011, l-Speaker Michael Frendo qal li f'dan iż-żmien il-Parlament kien attiv jiddiskuti att ta' liġijiet u mozzjonijiet li ħafna minnhom tresqu min-naħa tal-Oppożizzjoni. Fosthom il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni dwar il-mistoqsija li kellha titpoġġa quddiem l-elettorat fir-referendum dwar id-divorzju. F'liema mozzjoni l-Grupp Parlamentari Laburista kollu u żewġ deputati min-naħa tal-Gvern ivvutaw favuriha. F'Ġunju ż-żewġ naħat tal-Kamra fil-Parlament qablu li jivvutaw favur il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni dwar il-familja. Dakinhar il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat qal li l-Istat ma jistax jabdika mill-irwol tiegħu li jirregola u jipprovdi qafas bl-aħjar servizzi u strutturi għal ħajja soda l-familji. F'dan iż-żmien il-Parlament iddiskuta mozzjoni oħra tal-Oppożizzjoni li kienet tikkundanna żieda ta' 500 euro lil Prim Ministru talilu nnifsu u lil kabinett tiegħu. Liema mozzjoni m'għaddietx għaliex il-Prim Ministru Lorenz Gonzi u l-membri parlamentari kollha tal-Gvern ivvutaw kontriha. Mozzjoni oħra li resqet l-Oppożizzjoni kienet dik dwar it-trasport pubbliku u r-riżenja tal-Ministru Austin Gatt. B'dan tal-aħħar isalva bil-vot tal-Speaker wara li d-Deputat Nazzjonalista Franco De Bono ma vvotax mal-Gvern. Mozzjonijiet oħra li tresqu mill-Oppożizzjoni kienu dawk dwar il-ħtieġa ta' riforma fil-Qorti ta' Għawdex, it-trażin tas-service charge minn fuq l-industrija u l-għajnuna li kellha tagħti Malta lill-investituri Maltin li nqabdu fil-konflitt tal-Libja.